Ministru li ma nafux x'qiegħed jagħmel 7,000 euro għandu iroddhom lura. Dawn kienu biss ftit mill-ħafna kummenti u reazzjonijiet li spikkaw min-nies fl-aħħar sigħat wara li l-Ministru Carmelo Abela rrikorra għal Facebook biex jirreaġixxi għal dak li sab il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika, rapport li jikkonferma li l-Ministru Abela kiser l-etika meta nefaq fondi pubbliċi fejn uża ma' 7,000 euro għal reklam personali minflok biex iwassal informazzjoni siwja lil poplu. Wara dan l-istess post tal-Ministru kien hemm min qallu li din il-kariga tiegħu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru hija waħda ivvintata. Kien hemm min uża wkoll kliem qiebes brabta ma' stejjer oħra li ħarġu fil-passat. Persuni oħra qalu li Carmelo Abela ħadawn il-flus mill-but tal-Maltin u li kulħadd galantom bi flus ħaddieħor. Oħrajn insistew li l-Ministru għandu jirreżenja. Malet News Carmelo Abela baqa' jinsisti li huwa għandu xi jgħid dwar dan il-każ f'turija ċara li minkejja r-rapport b'saħħtu li għamel George Hisler, il-Ministru lanqas huwa lest li ammetti l-iżball aħseb wara kemm se jġorr ir-responsabilità tiegħu. Jien għandi ħafna xi ngħid u ħanistenna li il-proċess jitlesta u bil-libertà kollha ser ngħid dak li għandi ngħid. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler kien ċar meta ddikjara li l-kampanja ta' reklamar li swit aktar minn 7,000 euro saret bittir evidenti li tippromuovi lill-Ministru. Dwar tal-Kummissarju tal-Standards mhux ġor responsabilità. Iżda l-Carmelo Abela jidher li m'hemmx lok li tinġar responsabilta politika.